F'dan iż-żmien li qed ngħixu tiżdied il-ħtieġa li fil-familja nieħdu ħsieb xulxin, inkunu kalmi, nieħdu paċenzja b'xulxin u nevitaw konflitti bla bżonn. It-terapista tal-familja Charles Azzopardi qal li fil-preżent hawn ħafna tensjoni li ma tagħmel l-ebda ġid u minflok għandna nagħmlu użu mill-ħin flimkien bl-aħjar mod possibbli. Dan huwa mument fejn nistgħu nutilizzawh biex noħorġu the best out of us. Anke mad-diffikultajiet, jiġifieri d-diffikultajiet se jinqalgħu bil-fors. Dr. Azzopardi qal li qed ngħixu esperjenza li ħafna drabi għaddu minnha koppji fi żmien il-pensjoni. Innota li fil-prattika tal-professjoni tiegħu jiltaqa' ma' ħafna li huma qaċċana għal ħin ta' kwalità flimkien. Ħafna nies, ħafna koppji, ħafna familji li kont nintaqa' magħhom jien fit-terapija, il-ment primarju tagħhom kien li m'għandhom ħin ta' xejn. It-terapista jinsab ottimist li bħala poplu se noħorġu minn din l-esperjenza bħala soċjetà differenti. Hija tipika li l-opposti jingħaqdu flimkien meta jkun hemm għadu komuni. Naħseb din tal-għadu komuni qed isservi tajjeb. Qed iservi tajjeb dan il-virus bħala għadu komuni biex jaqgħad in-nies kontrih, kulħadd flimkien kontrih. It-terapista tenna li din l-esperjenza li ġiet fuqna bħal sajjeta fil-bnazzi għandha tkun opportunità biex nużaw il-ħin li għandna flimkien biex insaħħu l-komunikazzjoni tagħna, mhux biss mal-membri tal-familja imma wkoll mal-ħbieb li forsi minħabba rutina maġla ta' kuljum tlifna l-kuntatt minn magħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.